Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. F'dibattitu fil-Parlament Ewropew, l-Europarlamentari Laburista Alex Agius Saliba appella lill-Kummissjoni Ewropea biex tipprovdi lil Malta b'appoġġ finanzjarju biex tindirizza il-problema tan-nixfa, ħeġġeġ biex jittieħdu miżuri urġenti biex jiġu indirizzati l-problemi li jeħtieġu rimedji urġenti fosthom fil-każ tal-Balt taż-Żunżan li qed jeqret l-ekosistemi Maltin u qed joħloq ħafna problemi fil-produzzjoni tal-għasel u fuq in-naħal. Agius Saliba għal nuqqas ta' xita li kellna f'pajjiżna irriżulta fit-tnaqqis ta' 80% fil-produzzjoni tal-għasel u wasosna fuq l-importanza li jkun hemm inizjattivi ċittadini Ewropej bħal din biex tittieħed azzjoni fuq livell Ewropew. Il-membru parlamentari Ewropew Josien Cutajar enfasizzat l-importanza l-proposta għal regolament dwar il-ġbir u qsim tad-data relatata ma' servizzi ta' kiri ta' akkomodazzjoni għal żmien qasir. Fid-diskors tagħha waqt attività fil-Belt, Josien Cutajar qalet li din il-liġi hija mistennija u istess insistiet dwar l-importanza tagħha bħala membru tal-Kumitat ta' Trasport u Turiżmu. Josien Cutajar li reċentament inħatret bħala rapporter għan-nom tal-Kumitat tat Turiżmu dwar il-proposta tal-kirijiet osra enfasizzat li l-kiri ta' akkomodazzjoni għal żmien qasir fl-isfond tal-ekonomija diġitali kollaborattiva ma jistax jibqa' mhux regolat.